Tfajla u ġuvni ittestjaw pożittiv għal coronavirus. Iż-żewġ barranin jgħixu Malta biż-żagħżugħ għadu kif ġilura mill-Belġu ftit tal-jimilu. Is-Supritendent tas-Saħħa Xarmejn Gawċi f'konferenza tal-aħbarijiet ħabret li dan il-barrani li għandu 29 sena mar ix-xogħol malli ġilura Malta. Fil-każ ta' tfajla ntqal li din barranija residenti Malta u wkoll riżultat pożittiva. Hija vjaġġat lejn Berlin u Amsterdam aktar kmieni dan ix-xahar. It-tfajla tgħix f'shared apartment fejn hemm 3 persuni oħra. Anke f'dan il-każ, it-tfajla kienet laħqet marret ix-xogħol. Kienet diġà bis-sintomi anke fuq l-ajruplan. L-awtoritajiet tas-saħħa konfermaw ukoll il-każ ta' mara ta' 53 sena li kienet qalbtala mat-tabib Malti li wkoll ittestjat pożittiv fil-jum ta' qabel. Bekk fl-aħħar 24 siegħa il-każijiet ta' coronavirus f'Malta żdiedu bi-3. Kmini dal-għodu għanna konferma li għanna 2 każijiet oħra barra dak il-każ li rapportajnilkom il-bieraħ fil-għaxija. Tajjeb ngħid li sa issa il-każijiet kollha li kellna inkluż dawn il-ġodda huma kollha każijiet li huma importati minn barra u fl-ebda minnhom ma kellna local transmission minn persuna għall-oħra għaw Malta, kienu kollha importati minn barra. Fil-konferenza stampa tal-5 filgħodu l-Professur Gawċi assigurat li l-każijiet kollha ta' COVID-19 f'pajjiżna sa dak il-ħin kienu kollha każijiet importati. Għalkemm il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn saħaq li l-virus se jibda jinfirex sew fil-pajjiż. Issa li qed ikollna l-każijiet importati u kiber in-numru, nikkonċentraw u nifukaw aktar fuq li naqsu il-kontatt bejn persuni ġewwa l-pajjiż għax nafu l-istep li jmiss meta tħares x'ġara fiċ-Ċina, x'ġara fl-Italja, x'qed jiġri fi Spanja, x'qed jiġri fi Franza, x'qed jiġri fil-Ġermanja u li mbagħad jibda jkollok it-trasmissjoni lokali. U wara li fl-aħħar jiem il-Gvern kellu pressjoni qawwija mill-unions mill-Partit Nazzjonalista, mill-għalliema u minn diversi ġenituri biex jingħalqu l-iskejjel u wara li xi skejjel qabdu u ħadu din l-inizjattiva minn jeddhom, il-Prim Ministru ħabbar li se jagħlaq l-iskejjel u l-istituzzjonijiet edukattivi kollha, inkluż iċ-Child Care Centers għal-ġimgħa. Eżamijiet orali tal-matrikola se jitneħħew għal din is-sena u l-eżamijiet se jkunu bbażati biss fuq il-kitba. Inħabbar illum illi b'effett minn għada ser jingħalqu l-istituzzjonijiet edukattivi kollha. B'istituzzjonijiet edukattivi kollha nfisser primarja, sekondarja, post-sekondarja, terzjarja, li allura tinkludi wkoll l-Università ta' Malta. Se jkunu qegħdin jingħalqu wkoll iċ-Child Care Centers. Il-Prim Ministru ħabbar dan wara li ftit qabel il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija mill-kap tal-Partit Adrian Delija u mid-deputat Clyde Pooley kien poġġa pressjoni biex il-Gvern ma jibqax ikaxkar saqajh fuq din il-materja tant importanti. Fid-dawl tal-aħħar aħbarijiet dwar il-coronavirus, l-awtoritajiet qed iħeġġu lill-kumpaniji biex fejn hu possibbli impjegati jkunu inċentivati jaħdmu mid-dar bit-teleworking. Qed isir anke appell partikolarment lil anzjani biex jekk mhux każ taħtieġa huma jibqgħu id-dar. Ma dawn kien hemm ukoll avviż mill-awtoritajiet ekleżjastiċi fejn tħabbar li twaqfu l-funzjonijiet reliġjużi, twaqfu t-tiġijiet, twaqfu lezzjonijiet tal-katekiżmu filwaqt li l-funerali jsiru fiċ-ċimiterji b'mod privat. Dwar attivitajiet tal-massa bħal tiġijiet, il-Prim Ministru qal li hu qed jissuġġerixxi li jiġu posposti dat tip ta' okkażjonijiet. U fi żviluppi oħra l-Assoċjazzjoni ta' Radjoloġisti u Nuclear Medicine Physicians inaqdet mal-Assoċjazzjoni Medika u ma' dik tal-anestetisti fl-appell tagħhom għal miżuri aktar drastiċi. U ma qalu li hija ta' importanza li l-pubbliku jifhem is-serjetà tal-virus COVID-19 bħala xi ħaġa bla preċedent. Fil-każ li l-virus jinfirex f'pajjiżna huma qalu li hemm riskju għoli ħafna ta' fatalitajiet. Aħbar oħra titratta dak li ntqal mill-Assoċjazzjoni tal-Pulizija fid-dawl ta' dak li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela meta dikjara li l-membri tal-Korp tal-Pulizija se jkunu qegħdin imorru jiċċekkjaw lil dawk il-persuni li se jkunu fi kwarantina obbligatorja. L-MPA ħarġet stqarrija li tajt li l-Korp għadu ma jafx kif se jkun qed isir dan l-eżerċizzju u qalet li d-deċiżjonijiet bħal dawn għandhom jittieħdu wara diskussjonijiet mal-amministrazzjoni u mhux qabel.